fihom iżda zaħli għal-Partit Nazzjonalista mhumiex numru imma ċavetta tal-futur tagħna. Huma verament dak illi l-pajjiż irrid jimxi lejh għadha. Aħna nemnu fiż-żgħażagħ, aħna ż-żgħażagħ irridu għammana, aħna għal darb'oħra qed insiru partit verament. Żgħażagħ. Kien dan il-messaġġ li wassal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian D'Elia fl-eluq tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista bit-tema flimkien għal-pajjiżna. Diskors li fih Adrian D'Elia tkellem dwar tliet temi prinċipali: is-satna tad-dritt, l-għoli tal-ħajja u ż-żgħażagħ. Adrian D'Elia tkellem fost l-oħrajn dwar kif ir-reputazzjoni ta' pajjiżna qiegħda kull ma jmur titmermer. Joseph Muscat darba kien kwota il-Ledi Fenek Adami u qal min ma jiġġilitx il-korruzzjoni huwa korrott. Jiena ngħidlu xi ħaġa oħra lil Joseph Muscat: min huwa korrott ma jistax jiġġieled il-korruzzjoni, min huwa korrott ma jistax itina il-ġustizzja, min huwa korrott mhuwiex denju illi jibqa' imexxi il-pajjiżna. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li Joseph Muscat mhux talli ma ħoloqx dik il-middle class il-ġdida li wiegħed, iżda talli ħoloq klassi ġdida ta' faqar. L-għoli tal-ħajja il-pjaga soċjali li kull ma jmur qiegħda tikber f'dan il-pajjiż. Joseph Muscat li wiegħed illi ħaj joħloq middle class ġdida. Minn flok ħoloq an educated young working poor class. Xi jfisser da? Ifisser illi fejn qabel inti kien ikollok l-aspirazzjoni illi jekk taħdem, jekk tirsisti, jekk inti qiegħed minn tisfel, għandek opportunità, għandek l-abbiltà għax il-gvern ħajjejnek illi timxi l quddiem. Jekk inti fil-klassi tan-nofs għandek is-serħan tal-moħħ illi qed tikkompeti b'mod ġust. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista rrefera r-rapport tal-Ombudsman dwar l-Armata u qal il-mod kif il-gvern qed jikkontrolla l-armata ta' pajjiżna qed jimmina d-demokrazija. Anke hemmhekk lit tal-gvern ittawlet biex taħtaf taħt idejha din l-istituzzjoni tant importanti għal pajjiżna. F'pajjiżi oħrajn l-ewwel jaħtfu l-armata biex jagħmlu tkawlb ta' stat biex jitelgħu fil-gvern. Tal-gvern mod ieħor tela' iva b'mod demokratiku, imma l-ewwel ħaġa li jagħmel beda jaħtaf l-istituzzjonijiet waħda wara l-oħra. Adrian D'Elia tkellem ukoll dwar l-għoli tal-ħajja u l-problemi li qed isibu mawiċċhom iż-żgħażagħ li qed jippruvaw jixtru darhom. Tiftakru illi fi żmien gvern nazzjonalista konna wasalna illi kull ħadd isir sit ta' daru. Illum il-ġurnata mhux sit ma ssirx, imma l-dawk l-anzjani illi kelmuna qegħdin f'darhom minn għalihom darhom u fix-xhur li ġejjin ħajintefgħu barra t-triq. Dawk iż-żgħażagħ illi jaħdmu, mhux li ma jaħdmux, li għandhom paga, imma paga medja, illi ma jistgħux mhux jisselfu biex jixtru, imma mqar jikru. Mhux għax ġejjin barranin illi jħallsu l-eluf ta' għall-appartamenti, imma f'kull appartament flok joqogħdu tlieta qed joqogħdu disa u tnax. Meta ndirizza lil dawk preżenti fis-sala tad-dar ċentrali ħafna minnhom żgħażagħ, il-kap tal-Partit Nazzjonalista semma wkoll il-kriżi fl-edukazzjoni. Disa minn kull 10 isofru minn aggressjoni. Ġifieri 90% tal-edukuri tagħna fil-postijiet tax-xogħol tagħhom fl-iskejjel tagħna, ser idu naraw meta l-iskejjel isuru containers kemm ħajkollna iktar minn dawn l-episodji, qed jibżgħu jagħmlu xogħla. Qed jibżgħu jagħmlu xogħolhom li hu illi ħarġu it-tfal għal għada. Adrian D'Elia qal il-problemi għaż-żgħażagħ hawnxejn jerġa' huma ikbar u staqsa x'tip ta' politika hi din tal-Prim Ministru li jgħid li se jibni mina l-karozzi bejn Malta u Għawdex, imma fl-istess nifs jgħid li Għawdex se jkun hemm biss karozzi tal-elettriku. Adrian D'Elia temmi diskors tiegħu billi wassal messaġġ ta' kuraġġ, pożittiv u li ħares il-qudiem. Partit Nazzjonalista ħajkun magħkom. Il-Partit Nazzjonalista huwa tagħkom. Il-Partit Nazzjonalista huwa intom. Taqtawx qalbkom.
aħna il-Partit tal-Indipendenza, aħna il-Partit tal-Ġustizzja, aħna il-Partit tal-Espressjoni Ħilsa u l-Pluralizmu, aħna il-Partit tal-Negozji Żgħar, tal-Ħaddim Biżel, tal-Vulnerabbli, tal-Edukazzjoni, tal-Kunsilli Lokali, tat-Teknoloġija u Servizzi Finanzjarji, il-Partit Naturali fl-Ewropa u tal-Ewropa, il-Partit illi ma jużax lill-pajjiżna imma jrid jaqdih u jserviħ, il-Partit li jeżisti biss biex ikollna soċjetà li jimporta. Għalhekk Maqudin, għalhekk aħna flimkien, għalhekk vuċi waħda, vuċi soda, flimkien għal pajjiżna. Kristina Majra, Net News.